Jien John u llum se nkun qed nitkellem ma' Joe Camilleri, kittieb minn Għawdex b'esperjenza twila ħafna fl-edukazzjoni, ħadem ukoll f'żoni li għandhom x'jaqsmu ma' l-arti viżiva, però illum ħankunu qed nitkellmu miegħu dwar ir-rol tiegħu bħala kittieb. Mużajċi tat-tafal. Dan huwa ġabra ta' novelli li jiġbru ħafna fil-fema tiegħi l-essenza ta' Joey bħala kittieb. Għaliex mużajċi, Joey? Dan l-isem huwa paradossali u kontradittorju. Għandek żewġ kelmiet li kważi huma kontra xulxin. Jekk aħna niflu u nħarsu dawn il-karattri, nimxu biex ngħidlek fil-vjaġġ tal-esperjenzi tagħhom u nidħlu anke fil-kwadratura tagħhom fid-dinja li qegħdin jgħixu fiha, mill-ewwel nibdew nintebħu li dawn il-karattri għandhom ħafna xquq. Minn barra forsi jidhru sħaħ bħal mużajċi. Għax il-mużajċi tradizzjonali huma msawrin minn materjal li huwa resistenti ħafna, mill-ħġieġ, irħam u ġebel ieħor qawwi. Imma meta aħna nidħlu fil-qrib, nibdew naraw li hemm ħafna xquq fil-personalità tagħhom. Dawn in-nies huma nies dgħajfin, huma nies li jiġġarfu mix-xejn bħat tafal xott li jitfarrak. Jekk aħna nibdew nersqu fil-qrib minn bejn ix-xquq ta' dawn it-tesseri tagħhom, jibdew jitelgħu ħafna emozzjonijiet li jorwhom bħala bnedmin li kważi huma ħafna minnhom huma falluti jew qegħdin jersqu lejn il-falliment. Ejja ngħid li ma jistgħux jaslu lejn il-milja ta' ħajjithom għax hemm xi forzi superjuri fuqhom. Jibdew jitilgħu dawn l-emozzjonijiet, il-weġġat, il-beżat, l-inċertezzi, it-tensjonijiet, il-konflitti interni, il-preokkupazzjonijiet li għandhom, dak kollu li jkun qed iweġġaħħom. Imma wkoll jitilgħu mal-irkejjen skuri, jitilgħu wkoll dawk id-daqsxejn ta' tpetpitiet ta' dwal, l-emozzjonijiet li huma forsi pożittivi, l-imħabba li hija s-soluzzjoni aħħarija għal dawn in-nies għax biha jaslu għall-milja tagħhom, ix-xenqa għal din l-imħabba, ix-xewqa li forsi jkunu aċċettati ma jibqgħux iktar fil-marġni, li jkunu imħaddnin, li jkunu apprezzati għal dak li huma. Allura meta aħna nħarsu lejn dan l-isem mużajċi tat-tafal, b'dawn il-kontrasti kbar, estremitajiet kważi tiegħu waslidna l-istat mentali, l-istat emozjonali, kważi l-estremitajiet psikiċi ta' dawn il-karattri u anke tad-dinja tagħhom għax aħna d-dinja tagħhom forsi narawha li hija organizzata, narawha li hija sħiħa, imma mbagħad nersqu lejja nibdew naraw li anke dawn il-perċezzjonijiet ta' dawn iċ-ċertezzi li aħna kellna huma falluti għax huma ċertezzi li qegħdin jixxaqqu wkoll. Sewwa, il-mużajċi jirriflettu wkoll fil-fema tiegħi anke t-teknika tiegħek. It-teknika tal-mod kif toħloq karattru. Peress li f'ħafna mill-istejjer, ħafna min-novelli huma qosra, l-ispazju li wieħed jista' juża biex joħloq il-karattru huwa limitat, imma minkejja dan il-karattri joħorġu b'saħħa enormi. L-impressjoni li għandi li dan jinħalaq b'effett impressjonistiku, b'erba' kelmiet, b'dettalji li jidhru każwali ma fil-verità bħat-tesseri tal-mużajk jibnu l-impressjoni ta' karattru. Eżempji mill-istejjel li jiġu f'moħħi pereżempju hija Ixtaj ta' Santwarju fejn hemmhekk għandek karattru li l-ewwel narawh minn għajn in-nies l-oħra, in-nies ta' madwaru, in-nies li jaraw fuq ix-xatt, fuq ix-tajta u jiffurmaw idea tiegħu. Imma mbagħad fl-aħħar fil-konfront mal-pulizija dal-karattru jinkixef. U jinkixef b'mod illi int bħala l-qarrej tħossok kważi anke sens ta' mistħija jaqbdek għax bħal dawk in-nies li ġġudikawh mid-distanza inti f'daqqa minnhom tħoss li int
kont parteċipi għal dak il-preġudizzju tagħhom. U dal-karattru jinħalaq b'4 kelmiet, literalment. Nixtieqek fil-fatt taqra biċċa minn din is-silta tagħti eżempju ċar ħafna tal-istil. Qabel naqra importanti għaddi żewġ kelmiet Iva, mela, dak li għattinti għax għamilt analisi tajba ħafna. Naħseb li n-novella li ġibt bħal eżempju qrajta tajba ħafna. Jiena naqbel miegħek ħafna wkoll li n-novella toħloq ċerti problemi fil-limitazzjoni tagħha, imma dawk il-problemi huma sfidi wkoll għall-kittieb biex jipprova jsib is-soluzzjonijiet. U jiena kif għattinti is-soluzzjonijiet bl-ikbar umiltà ta' is-soluzzjonijiet provajt insibhom. Waħda billi ninqeda b'dawn bat ta' strateġiji, l-ikbar strateġija kif għattinti forsi hija din ta' l-impressjonizmu li b'4 kelmiet l-ewwel hemm minn ferxin, telegrafiku kemm jista' jkun. Anki b'implikazzjonijiet, anki b'dak li jkun qiegħed iwassal bil-kummenti li jkun hemm, bir-riflessjonijiet li jagħmel in-narratur, anke riflessjonijiet tiegħu li jkun qiegħed iberraħ x'għaddej f'moħħu u fl-intimu tiegħu, hemmhekk ikun qiegħed joħroġ il-karattru. Bagħad hemm anki elementi deskrittivi ċkejknin żgħar dejjem huma impressjonistiċi, forsi mferxin tul l-iżvilupp tan-novella kollha. Elementi li jiddeskrivu kemm il-persuna tiegħu, elementi pereżempju semmejt il dan ir-raġel, anki għaddej jimmolla. Il-laqam tiegħu molol mill-ewwel huwa metaforiku u jtellalek f'moħħok id-dera ta' bniedem li qisu qiegħed jimmolla lilu nnifsu, jimbotta lejn dik ir-relikwa fejn irid imur, ix-xtajta li hija r-relikwarju tiegħu għax hemmhekk tinġabar il-qofol tal-memorja tiegħu minkejja li kien iġġudikat ħażin kif issa naraw. U jiena nħoss ukoll li id-deskrizzjoni għandha tkun ukoll deskrizzjoni ta' ċerti karatteristiċi partikolari, anki d-dialogu. Għax il-bniedem li jitkellem, x'in jitkellem, ħafna drabi il-kliem li joħroġ minn fommu qiegħed ikun reazzjoni għal dak li qal ħadd ieħor. U f'dik ir-reazzjoni jikxef lilu nnifsu. Kif jiftaħ fommu titla l-anima tiegħu biex ngħidlek. Mill-inkonxju tiegħu, mis-subkonxju tiegħu, minn kollox jibdew tilgħin anke mill-konxju tiegħu, kultant tibda tila l-personalità tiegħu, titperreċ il-personalità tiegħu. Imbagħad hemm anki ċerti kummenti sottili, forsi osservazzjonijiet tal-awtur, forsi kultant ċerti ġudizzji, mhux suppost li l-awtur għandu jagħmel ġudizzji ta' l-awtur għandu jħalli l-karattri iperċu lilhom innifishom. Nittama li b'dawn l-istrateġiji nkun il-ħaqt lan tiegħi. L-importanti li wieħed ma jkunx artifiċjali, li wieħed ikun sinċir, li wieħed ikun onest. Għax hekk inti tipprova tfassal lil karattru qisek fuq drawing board biex ngħid hekk, ma nafx jien għalija hemmhekk m'hemmx sinċerità. Il-karattri titlaqhom u jibdew jiżviluppaw mad-dinamika kollha tan-novella. Issa se naqraw mena silta għatli minn Ixtajta Santwarju. Page 63. Sewwa. L-uffiċjal tela l-ewwel għadba tal-assa biex jieħu statura ola ta' awtorità. Bleħen sota marlu. Millhom lem, ma rridx narak hawn, ftehemna sieħeb. Imma għaliex laqlaq il-leħen kiebi tax-xieħ. Il-pulizija der li ma kienx jaf ser jaqbad iwieġeb. Dak il-ħin bħal ħabat jinfixel u għaraf li lanqas hu ma kellu tweġiba. Forsi seta' għaġġel iż-żejjed fil-pasliħa. Għaliex, x'għamilt ħażin? Bekwieti nkun, qatt ma ndejjaq il-ħadd. Il-pulizija aktar der mifxul. Ara naqtawa fil-qasir. L-importanti li ftehmna. U bla slim qab fid-dalma tal-kmajra imdella tal-assa. Ix-xwejjaħ baqa' għal waqt bħalqu miftuħ. Imbagħad
bewweċ le. Mhux jaf mid-dinja dal-pulizjott ħalib ommu fi snienu. Fejn qatt ġarrab l-għaxqa tal-ulied u l-weġa' li jġibu magħhom. U ħsiebu tar lejn li moddi mċajpar minn fejn inqalgħu fotografiji sofor ta' tifla kollha għaxqa iċċafċaf u titbaħbaħ fl-ilma safi ta' xtajta. Għajnejha żewġ tutiet suwed jgħumu f'ferħ bla tarf. Tiela u nieżla fl-ilma. Tintelaq għal żaqqa biex titkaxkar ħelu mal-mewġa. Terġa' tiġri għal fuq xtajta. Teda timpala r-ramel barmil xkejken u mlewwen tal-landa. Inkella tarrex bajnejja biex tfittex il-ħġiġ leqqien li l-melħ u l-ħak tal-imwieċ ikunu illimaw f'ħaġriet mielsa. U fil-moħtari jisiru ir-rubini u l-izmeraldi prezzjużi li jorqmu x-xar u s-sider tal-prinċipessi tal-ħrejjef. U boġba ta' missier żagħżugħ u iperreċ il-ferħ tiegħu fit-bissejn ma jaqta' xejn. Lanqas biss kien seta' jniżżel dak li kienu imbagħad tarfulu t-tobba. Mill-ġdid tenna. X'jifhem dan naqra ta' pulizzjott fit-trobbija tal-ulied, fil-ferħ u l-weġa' li jġibulek. U s-sokta jimmolla fi triqtu bid-gergira fuq fommu u n-nikta sewda f'qalbu. B'għafsa ftakar kif diċċappa ferħ kellha tisfuma bħal ħolma qasira bħal ħolma f'qasir żmien. Kien jemmen li t-tobba kellhom żbal ikraħ. Iżda ftit xhur wara bintu kienet waqgħet bħal żorba. Għalija biex tajta is-santwarju l-istqarrija ħarġet maħnuqa. Ħadd ma semaħħa. Grazzi. Kien eżatti dal-passaġġ dis-silta turi fil-fatt it-tip ta' teknika tiegħek mhux biss li tiddeskrivi l-karattru direttament imma anke billi tiddeskrivih billi tiddeskrivi ta' madwaru, xi jiġri madwaru, l-effetti tad-dawl anke dlam ta' ġolassa, taraħ il-pulizija dieħel lura ġolassa u jħallih lilu wara barra, dik għandha effett partikolari. Tifrejmja il-karattru b'mod li toħroġ jaqata b'mod li mbagħad iġalek tifhem x'kien hemm wara l-istorja kollha. U affett li jiena nsibu interessanti ħafna. Issa dwar in-novelli in ġenerali għax badnaja propju fuq kwistjoni ta' struttura ta' novelli, hemm ġeneralment żewġ viżjonijiet tagħhom. Hemm il-viżjoni ħanejdulha hekk assoċjata ma' Somerset Maugham imma mhux biss Somerset Maugham kien iżomm dil-viżjoni li it-twemmin li n-novella bażikament għandha jkollha struttura preċiża ħafna. Għandha jkollha tluq, għandha jkollha espożizzjoni. Eżatti, u test ta' verità jew għal ċerti kittieba hija twist in detail bħal Roald Dahl pereżempju. U min-naħa l-oħra mbagħad għandek il-viżjoni opposta dik ta' nassoċjaw ġerment ma' Chekhov li ju kien sejħilha l-om tikġiżni, slice of life. L-idea li l-istorja m'għandix għalfejn kollha struttura, hija letteralment biċċa mill-ħajja. M'għandix dubju li pereżempju Raymond Carver kien jaqbel iktar ma' Chekhov milli ma' Somerset Maugham. U Joe fejn qiegħed f'dan? Sewa, jiena nemmen bħalek u għal-bidu tal-karriera tiegħi, jiena kont nimxi f'dik il-linja kważi ta' Somerset Maugham. Imma jiena mbagħad darba intlaqat minn saying li kien qal Sorr, il-kittib Sorr, li kien psikjatra jidhir li jiena imma anki huwa kittib. U kien qal biex wieħed kemm jista' ikun oriġinali irid jinqata' mill-ordinarju u jola minn normi kurrenti. U jiena rrid insib xi ħaġa li tkun tottalija. Mhux li sa nivvinta r-rota ta', mhux li sa nkun xi ħaġa straordinarja, imma wara kollox mill-ordinarju nista' noħroġ forsi xi ħaġa straordinarja fis-sens li se tkun differenti. Mix-xejn u beda l-kredu tiegħi li mix-xejn
l-awtur għandu joħroġ xi ħaġa li tola, xi ħaġa iktar qawwija. Mix-xejn joħroġ il-kbir, il-kbir huwa dejjem relattiv. U l-kobor joħroġ bix-xejn. U għalhekk in-novella tiegħi ħadet biex ngħidlek tiftixa oħra, struttura oħra. Bdejt nitlaq, il-punt ta' tluq kien ikun xi ħaġa ordinarja, xi ħaġa komuni. Tista' tkun ittra bħalma hija l-ewwel novella li hawn f'Mużajċi sew Għalken tal-Bar Toledo. Punt ta' tluq hija ittra, xi ħaġa ordinarja. Mhix xi ħaġa infassla, xi ħaġa li tara hemm intriċċi fiha, xi ħaġa kbira, xi ħaġa komplessa. Tista' tkun daqsxejn ta' żjara, kif inhi novella anki bl-isem Żjara. Jew inkella in-novella l-aħħar waħda li hemm Żerrija tal-Ħarrub, Żjara Ġiżu. Tista' tkun ġakketta bħalma nsibu fin-novella Għalaq dik it-tieqa. Jiġifieri affarijiet ordinarji. Imma minn dawk l-affarijiet ordinarji mbagħad titlaq u tipprova tiżvolġi xi ħaġa oħra. In-novella fil-fehma tiegħi m'għandix kif għad tkun infassla fuq id-drawing board. In-novella titlaq imbagħad permezz jiena hekk almenu naħdimha, m'għandix is-soluzzjoni dejjem mixja b'mod kronoloġiku ta' kawża effett, imma naħdem ħafna bil-flashbacks. Milli modi nibda naqla. Isni għandi żigu żgħik, passat modern, għandi riflessjoni dejjem tan-narratur, kultant il-kumment tal-awtur, kultant anki dik l-impressjoni li wassal anki l-kittieb, jintaġnu kollha flimkien dawn l-affarijiet, jingħaqdu kollha flimkien u joħolqu n-novella. Jiena dejjem ngħid li forsi n-novella tiegħi bħalma n-novella anki ta' Raymond Carver huwa minimalist ta' ħafna iktar minni u bniedem Marija huwa novellist kbir ukoll. Imma jiena nfittex li n-novella tiegħi bħal ta' ħafna oħrajn naħseb li hija iktar adattata biex tinqara milli biex tiġi rrakkontata. Għax jekk inti tirrakkontaha, tibda tneżżaħħa mill-istruttura tagħha. In-novella tiegħi anke jekk min jaqra Mużajċi tat-tafal, jibda jara li dawn in-novelli huma msawrin. Il-vokabularju għandu parti importanti. Għandek il-flow għaddejja tal-kliem b'mod ritmiku skont iċ-ċirkostanzi, bl-intonazzjonijiet, għax wara kollox dan il-kliem irid iwassal mhux biss il-perċessjoni viżwali, mhux biss joħloq l-estetika viżwali, ġifieri ipitter bil-kelma biex niftehmu, sewwa il-kliem huwa il-vokabularju kważi huwa dak il-vokabularju viżwali li għandu il-pittur. Hekk jew mhux hekk, il-kuluri. Sewwa, imma hemm ukoll l-intonazzjonijiet. Hemm ukoll l-għażla tal-kelma, għax l-għażla tal-kelma tista' tiftaħlek għalqa semantika kbira, tista' twessa il-perċessjoni. Għandek id-dialogu li mhux biss joħloq varjazzjonijiet, imma id-dialogu jikxef ir-ruħ, jikxef l-intimità ta' dawk il-karattri. Jiena l-karattri tiegħi nħallihom jisplotu, nħallihom igergru, nħallihom jgħidu dak kollu li jixtiequ u mhux infasslilhom il-kliem fħalqhom qishom kollha imqassin mill-istess pezza. Issa x'jiġri? In-novella kif għadna nkun qiegħed insawwarha dejjem ma nħallihiex skeletali għax inkella jekk ma tlibbisiex tibqa' bis-skeletru jkun diffiċli li tirrakkonta. Immaġina ftit li hu kellek tirrakkonta fenna fjena n-novella qed ngħidlek Tajjar tal-Makku, pereżempju. Tgħidha f'żewġ sentenzi. X'int neżżaħħa mill-vokabularju tagħha, x'int neżżaħħa minn dawk il-kuluri tagħha, x'int neżżaħħa minn dawk il-ħsejjes, l-intonazzjonijiet li għandha, x'int neżżaħħa minn dik il-mużikalità li għandha li kollox miexi biex ngħidlek pari passu b'mod parallelu, tibqa' skeletali. U titlef l-implikazzjonijiet ukoll. L-implikazzjonijiet kollha titlifhom kif qiegħed tgħid inti. Imbagħad in-novella ħafna drabi jiena biex ngħidlek barra li t-twist inħobba, nħobb nagħmel twist, ġieli semi-climax, imbagħad naslu għall-climax. Sewwa jew anti-climax. Ġifieri għandna jekk insemmu
ixtajta santwarju, l-ewwel tibda tieħu l-impressjoni li dan il-karattru li dejjem bajneħ fissi iħares lejn it-tfal isu ħerqan għandu ċerti xewqat biex ngħidlek sessuali fih. Tibda takkużah li huwa xi bniedem li huwa teddida għas-sigurtà mentali, għas-sigurtà fiżjoloġika, għas-sigurtà morali ta' dawk it-tfal. U din tkompli s-saħħaha b'dak l-għajdut, b'dawk il-konklużjonijiet, b'dawk il-perċezzjonijiet li bnew dawk in-nies li qegħdin klikka jgħaddu l-kommenti fuq. U mbagħad f'daqqa waħda għandek it-twist meta dan ir-raġel il-pulizija jammonih u dan ir-raġel jitlaq l-ewwel kelma. X'jaf dan dwar it-trobbija tal-għoliet. U inti awtomatikament tibda timmaġina li id-dinja, iċ-ċertezza li inti ħloqt fil-perċezzjoni tiegħek, dik sa titfarrak. Dak il-możajk, m'għadux qawwi, dak il-możajk se jitkisser. U hemmhekk għandek it-twist. U għandek biex ngħidlek kważi anti-climax ma waslitx fi climax u ħallita tperper. L-istess jekk aħna nieħdu fenna fira. Il-novella l-ewwel waħda li hemm għal-Ken tal-Bartoledo, din il-mara f'daqqa waħda x'inġiet biex tiltaqa' mal-imoddi tagħha, irrealizzat li dan l-imoddi tagħha jekk se jitla fil-wiċċ, dan sa jġarfilha, sa jħarbtilha, is-sigurtà kollha li kollha tal-familja. Allura, id-novella ħallita tperper jiena, open-ended. Fil-fatt, x'inhu l-iskop? L-iskop hu li nipprova indaħħal permezz l-immaġinazzjoni li jiena anke b'daw l-istrateġiji l-oħrajn li diġà semmejna inkun diġà daħħalt anki lill-qarrej miegħi, imma nipprova lill-qarrej issa wkoll nagħmlu parteċipi, nagħmlu koawtur. Irid jista' jkompli jespandi din in-novella. Għax l-arti, jiena dejjem hekk ngħid, l-arti mhix xi ħaġa magħluqa. L-awtur mhux qiegħed suprem li għandu iċ-ċavetta tad-destin tal-karattri, il-ħajja mhix hekk. Il-ħajja taf tiftaħlek opportunitajiet, imma taf tħallihomlok iperpru, taf talaqhomlok. Imma jiena bħala awtur inħoss li m'għandi l-ebda seta li nagħlaqhom, allura inħalli anki l-qarrejja li jsiru parteċipi, jsiru koawturi miegħi, jistgħu jkomplu jibnu, jiżviluppaw din in-novella. Fil-fatt inħass ħafna fl-ewwel novella. Għax tagħlaq bit-tensjoni kollha ta' żagħżugħ qiegħda tikkontempla x-xenarji ħżiena li jafu jirriżultaw jekk kellha tmur u tagħmel dak li kellha f'moħħha li tagħmel. U żagħżugħ li għadu s'issa m'għandux idea u l-istħajjil tiegħu ta' min setat kienet dil-persuna li xtaqet tintaqa' miegħu ovvjament. Tinħass ħafna f'dak il-każ. Li semmejt qabel li inti l-istejjer tiegħek jibdew jew jieħdu spunt minn affarijiet ordinarji, affarijiet baż. Jiena waħda mill-istejjer li ġiet nifhmuh smajtek tgħidlek kienet il-ftajr tal-Makku, di l-istorja li tibda għastejdlu inċident ġvida bażikament qegħdin jistennew l-ikel. F'restorant jistennew l-ikel. U f'daqqa minnhom tinħalaq din l-istorja kollha insomma. U wkoll hu eżempju ta' storja li kellek tirrakkunta titlef kollox, tittaqra bil-fors biex tieħu s-saħħa tagħha. Hemmhekk ukoll naqtalek daqsxejn klieb. Ejja mela. Hemmhekk ukoll hemm forsi din ma semmejtix jiena, hemm anke l-esperjenzi personali. Għax wara kollox jintaġnu wkoll l-esperjenzi personali. Għax anke jiena għandi l-mużajk tiegħi u l-mużajk tiegħi wkoll għandu l-ixquq tiegħu. Jiena bniedem ordinarju, jiena bniedem bħal dawk il-karattri. Il-karattri tan-novelli tiegħi huma karattri li tintaqa' magħhom kif iddur il-kantuniera. Hawnhekk għaw stqarrija fejn ngħidu dawn huma kollha karattri mistħajla. Huma mistħajlin veru, imma huma kollha mibnijin mill-osservazzjonijiet tiegħi. Jiena bniedem kurjuż kif għandu jkun kull awtur, jiena bniedem nosserva ħafna, jiena bniedem sensittiv mhux biss għal dak li huwa għall-viżwal, għall-estetika, imma sensittiv ukoll anke għal ħsejjes. Jiġifieri l-ħsejjes lili kapaċi jiftħuli. Anke mhux biss ħsejjes ta' oġba, ħsejjes bieħ, anke ħsejjes li jdarsu. Jista' jħallu l-effetti fuqi. U mbagħad hemm l-esperjenzi personali tiegħi. U f'din in-novella li semmejt
stejjer tal-bakku, wow. Ftajjer tal-ma. Dik hemmhekk hemm l-esperjenza tiegħi. Ta' meta kont daqsxejn ta' tifel u kelli din il-kelba u qatlu ili u baqgħet tiela. U meta qed inġib quddiem għajnejja huwa inċident veru, jiena li dħalt f'restorant u nxomm din ir-riħa hemmhekk kien hemm is-sens tax-xam għax is-sensi kollha trid tapplikhom, mhux biss is-sens tal-ħars, imma għandek fin-novella is-sens tax-xam, is-sens tas-smieħ, is-sensi kollha. L-bniedem m'għandu sens wieħed li jara, għalhekk jiena kontra li n-novella tkun infassla fid-drawing board għax inkella hemm it-tendenza li inti tillimita ruħek tingħala għal sens wieħed u twarrab is-sens l-oħrajn. Kif xammej din ir-rieħa ta' dawn il-ftajjar, awtomatikament għamet dik l-esperjenza tal-imoddi ta' tfuliti. Jiena u mbagħad issawret. Bdew tilejn it-tifkiriet u ssawret din in-novella. L-istess, kultant taf kif iqumu dawn l-inċidenti. Jekk aħna nieħdu fenna fjena in-novella Għaddel tal-Eutanasja, kont qiegħed il-Knisja u predikatur tedjanti u dan semma din it-teddida moderna li hawn il-biża tal-Eutanasja u f'daqqa waħda jiena ftakart f'karattru. Meta kont għadni żgħir li kien jiġi d-dar ta' mara u lil ommi kienet toqgħod tgħidilha kemm jiena mwerwra għax għamluli injezzjoni u qed inħoss qalbi tferfer jista' jkun li dawn ma neħħewx xintajru l-gess tal-likwidu ma tajrux l-arja li kien hemm u ħafna minn dan. U f'daqqa waħda xelet din in-novella f'moħħi għaddiju l-qudies għaddiju kollox. Insomma, dawn huma esperjenzi u xek. Interessanti ħafna mill-lat ukoll tal-proċess kreattiv ta' kif oġġett jinspiralek storja u kif tifforma bil-mod f'moħħok. Fil-fatt famuża semmiha ħafna Guy de Maupassant li meta kien jistudja taħt Flaubert l-arti tal-kitba, ħafna drabi kien isaqsih jiddeskrivi affarijiet normali, normalissimi, tipo siġra, falqa, biex jipprova imma bil-tas kienet tkun sib xi ħaġa fiha li ħadd qabel mara fiha. U din naħseb hija kważi tiddeskrivi l-istat mentali tal-kittib li dejjem miftuħ għal daw l-intimazzjoni, il-hints li jiġu minn natura u minn sitwazzjonijiet naturali. Inċidenti tal-ħajja li jiftħulek u jagħmlulek u inebħu storja f'moħħok. Fil-fatt hemm novella partikolari li mhix qiegħda f'din rakkolta interessanti ħafna mix-xogħol tiegħek ta' qabel, bbażata f'Praga, fejn tinvolvi xieħ li inti għat li mbagħad kienet propju inċident li rajt hemm, li esperjenzajt int li nebbaħlek din l-istorja sħiħa. Dawn l-esperjenzi, John, li għamlu li kuraġġ. U forsi l-iktar li kienet għamlit li kuraġġ darba naqra saying ta' Herman Melville, il-famuż kittieb Amerikan dak li għana forsi nassoċjaw ma' Moby Dick. U dan kien għadda dal-kumment, għal it is better to fail in originality than to succeed in imitation. Allura jiena għad ma rridx nimita, kull meta nsifer dejjem nipprova nitnebbaħ mis-safriet tiegħi, għax dejjem kelli ħsieb li xi darba noħroġ pubblikazzjoni ta' novelli mnebħin mis-safriet. U dik kienet waħda minnhom din novella partikolari li jisimha Ix-xieħ tar-restorant. Tħallna niklu jiena u l-mara u sakemm qegħdin nistennew. Daħal wieħed mill-ewwel osservajt il-figura tiegħu li kienet figura irqieqa, żnella, sinjorili għall-aħħar, u qiegħed inħares lejn is-swaba, dawk is-swaba twal, delikati, ordna l-ikel, qed naraħ jiekol b'dik il-paċenzja, b'dik id-delikatezza, u mill-ewwel daħal f'moħħi karattru li dan xi darba kien qiegħed f'soċjetà kulturali għolja, soċjetà għolja. Imma minn ħwejġu mbagħad, il-ħwejjeġ tiegħu li kellu mqattajn, imkemxin u x'naf jien, jagħtik l-indikazzjoni li dan il-bniedem jew huwa mwarrab, intefa' fil-marġdi, jew huwa iżolat għal kollox, jew waqa' baxxa fortuna. Imbagħad għala xi argument mal-waiter, ma nafx kien jiena xina
ċek, m'għandix idea tiegħu, it's Greek to me, ftemna, ma naf xejn, imma inqala argument. U bdiet tixal il-fantasija. Fil-għaxija jien u l-mara morna kunċert fil-Knisja ta' San Nikola u il-pjanist li kien hemm qed naralu dawk is-swaba delikati twal u f'daqqa bdejt nassoċjahom ma' dan ir-raġel u xejn din in-novella, dan il-karattru. Issa dik hija oħra, mibnija fuq karattru. Jekk inti tneżżaw minn dawk il-kummenti li kemm, minn dawk l-osservazzjonijiet li hemm, minn dawk l-impressjonijiet li hemm, jibqa' skeletu. Ma jibqa' xejn. Skeletru imneżżal kollox bla laħam. Eżatt, eżatt. Ħaġa oħra li xtaqt insemmu qabel ma nagħlqu naħseb l-importanti ħafna hija li nagħtu idea tat-tematika tagħhom, it-temi li li tmissin f'daw in-novelli. Jiena tema li laqtitni ħafna, ovvjament kull qarrej ħajkollu l-idea tiegħu tal-imma temi jolqtuh l-iktar. Kienet it-tema tal-isfruttament li ħassejt ħafna. Kemm sfruttament soċjali bħal fl-istorja Maskri, fejn għandna l-isfruttament ta' ħaddiema barranin, u kemm sfruttament iktar sottili, sfruttament fuq il-livell ta' emozzjoni bħal għandna fl-istorja ta' il-mara li tkun ilha xebba żmien twil u tispiċċa ma' raġel li imħabba lejha ma jidhirx li għandu u li qiegħed magħha purament għall-flus. L-istorja tispiċċa fil-fatt xbija li jiena tkexkixni ftit. Ta' meta jemes lej ir-ritratt. Iva. Tara l-importanza ta' kelma, Importanza. x'tiftaħlek. Kelma kemm hija qawwija, importanti. Mhux biss il-mużikalità tal-kelma, imma l-għalqa semantika li tiftaħ. Għax dik tiftaħlek dinja, kelma tiftaħ dinja, u kelma tagħlaq dinja. Dejjem hekk ngħid jiena. Issa, nitkellmu daqsxejn mela għadna dwar it-tematika. L-isem Mużajċi tat-tafal dan huwa biex ngħidlek l-ispaga li jdom in-novelli kollha li jaqgħadhom f'ħaġa waħda. Imma mbagħad kull novella hija entità għalija, għandha t-tema tagħha, għandha l-karattru tagħha, għandha l-iżvilupp tagħha, għandha d-dinamika tagħha, għandha l-karattri jew il-karattru partikolari tagħha, għandha l-istil tagħha. Għax pereżempju jekk aħna naqbdu n-novella fenna fjena kwestjonarju waqt X-ray, hemmhekk id-dinamika timxi b'mod differenti, l-istruttura, l-iżvilupp tagħha huwa differenti għal kollox minn novelli l-oħrajn, għax nħobb nesperimenta wkoll. Mela, x'nittrattaw? Inti semmejt l-isfruttament. Iva, hemm l-isfruttament soċjali. Hemm ukoll suġġetti li huma ordinarji. Hemm it-tilwim matrimonjali u l-problemi matrimonjali li kultant dawn inġibuhom bidejna sempliċement minħabba nuqqas ta' karezza, minħabba nuqqas ta' apprezzament ta' dak li qed jagħmel. Jew inkella minħabba l-ambizzjonijiet. Għax aħna nibdew naraw il-mużajk tagħna mod u ma narawx il-mużajk kollu tas-sitwazzjoni, allura x'jiġri? Nibdew inkissru dak li aħna nkunu bnejna. Dik hija tematika oħra. Għandna it-tematika bħalma narawha fl-aħħar novella, it-tematika ta' emigrant li telaq minn hawn li kellu biċ-ċertezza minn għalih ta' ċerti normi hawnhekk, imma mbagħad ma jafx jirrikonċilja dak li ħa minn hawn fit-trobbija tiegħu mad-dinja wiesa li sab barra. U x'kien ir-riżultat? Li hu ħarbat mhux biss il-persuna tiegħu, imma wkoll il-familja tiegħu. Iżżewweġ qalibha lil-mara, poġġa ma' mara oħra, iddivorzja, l-oħra telqitu, it-tfal ma jkellmuhx, issa qiegħed poġġut ma' mara oħra, diżordni sħiħa. Għaliex? Għax hu forsi tela b'normi dixxiplinati u strutturati li l-ħajtu ikkondizzjonaw ilu u poġġew in a straight jacket. Imma mbagħad x'inneża l-ġakketta. X'intelefhom, mbagħad ma setax isib saqajh, ma setax isib kif jimxi. Jiġifieri hemm ħafna temi differenti. Għandna t-tema din tal-isfruttament jiena nħossha ħafna.
jiena bniedem sensittiv u nweġġa' ħafna meta nara nies vulnerabbli, nies batuti iweġġgħu. Pereżempju fin-novella Żjara hemmhekk għandna l-isfruttament ta' raġel li kważi qiegħed fuq it-tarġa tad-demenzja. Ma jafx x'inhu jiġri, imma tbaqalu s-sensitività. Fl-aħħar tan-novella għandna s-simbolu, hemm is-simbolu ta' it-tifel mhux huma l-kbar li suppost huma maturi, it-tifel li għadu ma wasalx fil-livell tal-maturità qed jinnota li forsi jinnannu għandu żlieġa, imma għandu inċertezza ma jafx hix iż-żlieġa tax-xuħija jew inkella iż-żlieġa tal-weġa' ta' dawn l-uliet li ma kinux kapaċi japprezzaw dak li għamel magħhom missierhom u qudiemu fil-preżenza tiegħu qegħdin iġarfulu li moddi tiegħu kollu sa jagħmlu bil-wirt u ma jistgħux jaslu. U l-ikbar weġa' li jista' jkollu dan ir-raġel li dawn l-uliet il-mużajċi tagħhom imħarbtejn, imġarfejn. Issa missier immaġina ftit x'in jibda jara li l-familja tiegħu inħattet laqqas forsi kellu il-kapaċità forsi mhux tort tiegħu li daw jaqadhom itihom sens ta' direzzjoni fil-ħajja x'jibqa' fih. Jiġifieri hemm ħafna kull novella li hawnhekk 16 il-novella. Kull novella għandha motiv jew tema partikolari. X'tiżviluppa? Anka sens importanti wkoll fid-dawl ta' titlu tal-ktib ta' Mużajċi li huwa possibbli li l-mużajk jitkisser jew jinqasam b'tali mod li ma jkunx possibbli terġa' taqdu. Ħassejta jiena wkoll ħafna fin-novella ir-raġel li xejjer il-minġel. Dak huwa karattru qed jgħid skizofreniku, qed jgħid żewġ realtajiet, għax m'hemmx realtà waħda fil-ħajja, ħajja hekk tgħallimna. Forsi nagħlqu billi taqranna passaġġ ieħor li fil-fema tiegħi jaqbad ħafna l-istil tiegħek li hija fil-fatt il-ftuħ ta' maskli. Mela 149. Maskli din hija novella oħra kważi biex ngħid hekk ġabra ta' xenetti li inħallihom jitkellmu weħidhom u mbagħad fl-aħħar jintrabtu b'kumment sottili. Forsi aħna wkoll komdi bil-maskri f'wiċċna. Daqshekk. Tgħidli kundanna? Osservazzjoni. Mela, maskri. Ġismu kien kiesaħ silġ isu d-demm waqaf jiġri b'ritmu qawwi mal-mappa tal-vini. Lara jallek ta' jiem twal, flimkien mal-abram waħla mal-ġilda, kienu ġaluħi ħok isu mdejjaq bil-qris tan-nemus. Imma fih kellu dwejja oħra, id-dwejja ta' min sapruħu far ta' riba u stramba, il-biża mid-dlam tal-misteru, l-insigurtà tas-solitudni, il-firda minn sħabu li ma jafsar minnhom, fejn seta' tefaħħom il-baħar. Lilu l-imwieġ kienu kaxkruħ lejn l-art, kien qadef piltu kollha, bis-saħħa li kienet għadha tredlu ġismu. X'inħass il-muskoli ta' dirajh u l-bċixa ta' riġlejh jibbisu bil-buwa wiċċ, intelaq wiċċu l-fuq fl-ilma. Ħalla l-kurrent ibennu lawnu lemm u jsuqu lejn rieħu. Sakemm ħass il-ponot niggiża tal-blat xieda jigriflu daru. U qam fuq saqajh. Jixxengel, jisu f'sakra ma jara xart. Għajnejh imberqin, ħalqu miftuħ beraħ, nifsu maqtuħ minn filġa ta' ejja. U inta laqaxi fuq zaqq xtajta, oqgħod biċċaq. Meta reġa' ġie f'sensieħ, sema tgedwit tal-ħna, kliem maġġel u maħtuf jisu jiġbaħ lil dak li l-senu, iżda mhux il-sienu. Ftit, għajnejh draw id-dawl ammixi li ma kienx ħallih iberraħ għal kollox lotjien ta' għajnejh. Iħarsu lejh mistaġba u jgeddu bejnietom lemaħ aqoċċa rjus ta' walin u madma bħal tiegħu. Oħrajn tondi qishom blalin. Rjus żgħar ta' tfal. Hija silta li forsi turi deskrizzjoni miġbura u li mbagħad tirrifletti ħafna toħroġ dal-bniedem imsejken li sapruħu fuq art stramba u joħlom bis-sikurtà ta' pajjiżu
art fejn għandu il-fixla, fejn hawnhekk il-mużajk tiegħu huwa miksur u joħlom mużajk li forsi qisu unit fl-art ta' Torbitu. Grazzi ħafna, ġew ħajkonna nagħlqu Grazzi ħafna hemm xtejt. Il-novella qasira ħafna ta' imma n-novella tiftaħ dimensjonijiet. Jiena nitlaq minn dimensjoni waħda, imma tiskanta x'in tiktibhom x'dimensjonijiet jiftħulek. U dan huwa mużajċi tat-tafal għalija. Kull novella telqet minn dimensjoni waħda u kull novella, in-novelli flimkien fetħu għad kbir ta' dimensjonijiet u nittama li l-qarrejja mal-gost tal-qari mużajċi tat-tafal isibu fejn ifandu, fejn jinżlu u fejn jisfidaw l-ħsibijiet tagħhom biex jissuktaw, itawlu u jiżviluppaw dawn in-novelli kif jixtiequ huma. Il-qarrejja u jiena nkunu mxejna 8 fejt u jiena nkun il-ħaqt l-iskop tiegħi. Grazzi ħafna. Fisem il-qarrejja kollha Maltin nirringrazzjak ta' dar rigal sabiħ ħafna li għamilt il-xena letterarja Maltija. Grazzi.
Kol fil-qiegħ qegħdin, qabel ma mmutu ma tħannix il-ġenna, laqas jekk esperjenzajniha issa. Imma ovvjament hu għandu d-degrees u allura. Iva mela le, grazzi, Xarlo, kemm il-darba dejjem Xarlo jgħidli. Kemm hu f'qalbek. Ara biex niċċajta. Ismani, għandek tkun taf li jien bħalek ġieli nkun quddiem nies. Rajthom 5 ġimgħat ilu u nistħi ngħid lili nnifsi mamma mija il-dan niftakru malajr. Isma' 26 Ottubru kellek il-birthday inti le? U jiena 5 ijiem qablek jien niftakar. Mhux fit-19 u ejja. Ma niftakarhomx. Ara, xi ktieb, tħabbaġ taqtek. Propju. John, proset, Issa, inti tista' tagħmel festa bijaw. Għax ma doffi, ma nafx minn se nibda miegħek. Il-novel innifsu, il-xogħol innifsu ma nafx minn fejn se tibda minnu, għax għandna tandem fejn tiftaħ. Tix noqogħdu silenzjużi. Un esperiment interessanti. Ma ntim ma japprezzax. Le, m'għandix dubju. Isma' għattu rejtom il-pittura tiegħek, il-David għattu rejtu. Facebook, xi daqt nitfaħħom fuq Facebook xogħol. Jien ma narax. Le, bellezza. Bellezza. Ruħ, Għax batlu 3 biex nillustra punt li diskursu għata. Ruħ tisplodi l-barra. U l-bira għatlu l-poezija tiegħek hija velu ta' dlam li minnu jgħaddi d-dawl. Il-pittura tiegħu. Imma l-pittura tiegħu poezija ta' da. Le, poezija. Kull mandu poeziji da. Poeziji bil-kulu, bil. U kollox moħbija ħasra. Għax flima gallerija qegħdin, John. Tal-garax. Tal-garax. All right, Matthew. Garax għasu tiegħi. Huwa ta' missier il-mara. Allora ħaġa li tara x'in tidħol mill-biet mill-ritrat daqsi x'ta' mintu. Kien ġej wieħed biex jixtri żewġ tikwadri. Darba fis-sena mbeħ fit-tnejn. U da nazzjonalist. Għalajtu l-kwadru, għat iġdek jara l-kwadru ġeba ħagġa għadda. Jgħidlek dana. Stron, sejtu isfel ma derġeġ vendit. Xħinġi u mara xi ritrat ta' minn tofin dender fejn. Isek ma nafx għamilta, isek xena tal-exorcist ma t-muru t-penġi l-istatwa tal-Madonna l-istess. Minti darba kellek, biex naħseb ritratti ġiena għamil ritratti. Ex-foto jilla ħafna l-mari. Ma għamil ġoħra għara da bizniet? Le. Okay. Ħanġib l-kopja tiegħi. Isma' jiena biex naqra mbagħad tad-dili tiegħek u kopja naħseb. Għax biex noqgħod inżomm. Le, jiena għandi ġibt wieħed imma biex ma jkollniex ħafna. Okay, mela. Ġesu tiegħi jasra. Anyway, ma nix għafin għodun markaw il-da, ħuħinek biex jissib il-facċata. Iva. L-aħħar intervista li kelli kienet f'ħajjitna ktieb għadha ma deritx. Il-Petruni kienu wisajn daqshekk u jillaqas il-laħħa għaxi qasir. Damu mux kombi, 5 minuti countdown. Iva bħal qabel, all right, fidej. 40 minuta, 45.